هذا بيجروا ورايا. هي انا عضو اتنتي اش ما نبقاوش هاي هنا شتو بيتو سان باول وانا سان كرونوتو Onel awkom għal-episodju tal-lum ta' triq tagħna. Unfakrukom illi bħalissa għaddejjin bil-kompetizzjoni tal-isbaħ triqulhom ħanselmu triq oħra. Waħda mid-disa' finalisti illi kellna. Dejjem jiena mis nagħmilha dil-biċċa. Mela sinjuri ħanorukom it-toroq kollha kif ġew, imma mingħajr ma nuru l-ewwel waħda u l-aħħar waħda. U triq li se tinqala llum hi triq il-Madonna ta' Fatima fin-Nadu. L-unika triq li kenna mil-gżira ta' diamant, U qabel ma nitkellmu fuq it-triq infisa li hemm xtejt fuq aħna nitkellmu ftit fuq in-Nadu. Ekku għax ħafna nies jaħsbu li n-Nadu il-karnival imma n-Nadu mhux il-karnival biss. Għajdulna xinu n-Nadu. Għajdulna! Idrit ta' nara, saboj. Sandkom saboj, għawnek. Għawnek, kollu sabiħ n-Nadu. Għanxiex. Post mill-laqwa. A part il-karnival, xkwat jafkom għal-karnival, ma fil-verità. Anko għaffari doħra, mxek. Il-festa. Il-festa? Ejwa. Intom għankom San Paul, San... San Pietro, San Paul, u għanna San Cronuto. San Min? San Cronuto. Ne, dan għalbi, he. Ejwa? Ejwa. Unis, xarġulkom bħala nis, famużi, minna. Isma, għan saqsik xaħġa, kiena u xijar ċifrit Portelli għawnek? Xkien jismu? Don Michel Portelli. U għandek unu kien ħareġ blismijiet ta' triq Fatima u triq? Naħseb fizzminu, ta' fizzminu. Saru jħan. Inti u kol għal ċifrit? Kont. Issa speċajtu għax, għara għal ċifrit Portelli. Portelli ta' l-futbol? لا ناس بلوها الناس توريستي توريستي يجو كل يجو هذا كلاب تاع الفوتبول ورا تذبحوا انتم السنه وهي تعملوها عامل جوز بورتيلي كل حد يصب بورتيلي تاعنا البريزيدنت Al-Belvedere hawnhekk, aw il-Belvedere sabatta lejn il-Marta kellha. Al-Belvedere. Triq il-Madonna ta' Fatima? Hemmhekk, titlaqgħ Madonna mhux. Ħafna frott? Frott kellna, dur dum kellix marat. L-ewwel ħaġa l-Knisja. Il-Knisja. Però kollox taġgħu fija. Taġgħu l-Knisja, il-Kristu ħaj, magħna x'nistennew hekk, qari tajru. Aħjar noqogħdu attenti għax ma nibqgħux ħajja jiena xitu naġa. Kontu tafu li ħafna mill-frott li jkun smgħu il-Maltin jiġi propju minn Nadur fi żmien kif qalilna wieħed kien jiġi ħafna iktar varjetà ta' frott. Imma llum jiġi bejn wieħed u ieħor 70% taċ-ċitru li l-Maltin nieklu. Jiena jiddispjaċini ħafna għal din it-triq. Mhux biss għat-triq, imma anke għall-veduta raw xi ġmiela waw, iġi pajn sielem ta' ċenċ. Il-kelma Nadur ġejja minn kelma illi tfisser tasses, tares, tosserva mill-loli. U din it-triq ħanajdlek turik illi vera Nadurek. L-isem ta' din it-triq kif ġa għadnilkom huwa triq il-Madonna ta' Fatima. Imbagħad jekk naqbdu it-triq illi jmiss, dik hija triq il-Madonna ta' Lourdes. Huwa l-ismijiet ġew proprju hawnhekk. Kien hemm l-arċipriet qalulu arċ. X'ħan semmuhom taż-żewġ toroq? U l-ieħor ta' arċipriet li hu ma rajq għallhom qalhom isma' waħda ta' Fatima u l-oħra ta' Lourdes. Tajjeb. U fil-verità, tanta hu dedikazzjonijiet differenti tal-Madonna li tista' semmi raħal sħiħ it-toroq kollha semmi. Nattu mniħna. U nagħlqu billi nfakrukom biex anke din il-ġimgħa tagħmlu l-għażla tagħkom. Tivvutaw għall-isbaħ triq fl-opinjoni tagħkom. Triq San Franġisk, San Paul il-Baħar. Triq Indri Borċ, il-Rabat. Triq San Paul, il-Rabat. Triq Sant'Anna, il-Furjana.
Triq is-Santwarju ħaż-Żabbar. Triq Anġlu Gatt iż-Żejtun. Biex tivvota, kull ma tittamel tikkummenta hawn isfel u xxerja bajt il-ħbieb u t-tegja ħalli jkollna ħafna ħafna voti. U għamlu dejjem like fuq il-paġna ta' Infrastructure Malta biex tkunu aġġornati dwar il-kompetizzjoni u mhux biss dwar il-ħafna toroq li qed isiru. Ċaw għalikom minn għawdex!